Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jissokta bil-proċess li beda ftit tal-ġimgħat ilu. Proċess li Segretarju Ġenerali diskrivih bħala wieħed importanti għal futur tal-partit. Dal-proċess jgħid kemm il-Partit Nazzjonalista irid dejjem jinvolvi l-eruq tiegħu. Il-ġimgħa għandna dan il-Kunsill Ġenerali fejn anki il-mozzjoni li qed wassal allura għal votazzjoni irid infakkar li kienet mozzjoni li kien hemm il-qbil unanimu dwarha fl-Eżekuttiv. Għaliex? Għaliex kulħadd fl-Eżekuttiv ried li fil-qagħda politika tal-Partit Nazzjonalista bħalissa ikunu it-tesserati li jagħmlu d-deċiżjoni finali. Francis Zamed Dimek spjega li l-kunsilliera se jkunu qed jiddeċidu dwar l-għażla li se jkollhom qudiemhom it-tesserati. Nibatu il-mistoqsija dwar konferma tal-kap, jew il-mistoqsija u li allura tkun il-proċess ta' għażla ta' kap. Is-Segretarju Ġenerali qal li dan huwa proċess demokratiku u importanti ħafna. Li dan huwa proċess demokratiku, proċess importanti ħafna fil-partit li nawgura li d-deċiżjoni tittieħed bl-akbar kalma u bl-akbar sens ta' maturità u responsabilità politika. Francis Zamed Dimek saħaq li l-proċess qed jitmexxa b'serjetà kbira. Il-proċess huwa wieħed immexxi minn kummissjoni elettorali taħt it-tmexxija tal-Avukat Peter Fenek. Jiena nifhem u nara u nirrealizza u nirringrazzja li daw qed jimxu bl-akbar serjetà, bl-akbar sens ta' trasparenza u bl-akbar impenn li mbagħad ikonna r-riżultat li huwa ċar u li allura mbagħad nimxu fuq. Il-votazzjoni tal-Kunsilliera se ssir nhar il-ġimgħa mal-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali bejn is-6 u 8 ta' filgħaxija f'Malta biss u tkompli l-għada s-sibt f'Malta bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija fil-waqt li f'Għawdex se ssir bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. B'dawk li ma jistgħux jivvotaw fit-tmiem il-ġimgħa jistgħu jivvotaw fil-votazzjoni bikrija li se ssir l-4 bejn il-5 u 8 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali il-Pjetà jew fil-kwartieri f'Tasanna ta' Għawdex.